Il-ġimgħa filgħodu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblika tarif dwar l-iżvilupp tal-ekonomija bejn April u Ġunju ta' din is-sena. Dan hekk kif bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena l-ekonomija kienet x'kienet b'1%. U dan wara li kienet diġà x'kienet b'0.3% bejn Ottubru u Diċembru tas-sena li għaddiet, bil-konsegwenza li pajjiżna kien daħal f'riċessjoni. Jirriżulta li bejn April u Ġunju l-ekonomija kibret biss b'0.9%. Din hija waħda mill-iktar rati baxxi ta' tkabbir tal-ekonomija mill-aħħar elezzjoni ġenerali l hawn. U meta wieħed jqabbel l-ewwel sitt xhur ta' din is-sena ma' l-ewwel sitt xhur tas-sena li għaddiet, l-ekonomija ta' pajjiżna bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena xorta jirriżulta li x'kienet b'0.1%. Skont ma kien qal il-Ministru Tonio Fenek fl-aħħar budget f'Novembru li għadda, l-ekonomija din is-sena kellha tikber b'2.3%. Dan iżda ma kienx aċċettat mill-Unjoni Ewropea li kienet irvedit l-isfel tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna għal 1%. Min-naħa l-oħra din il-ġimgħa l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's qalet li din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna ser tikber biss b'0.5%. Sa dan it-tant mit-tarif mogħti mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta li bejn April u Ġunju ta' din is-sena naqsu kemm il-konsum privat u kif ukoll l-investiment.